Fil-Birgu ġie inawgurat van tal-elettriku bilan li jkun ta' servizz ta' residenti tal-istess lokalità fil-qadi tagħhom ta' kuljum. Dan il-van inxtara permezz tal-iskema ta' finanzjament favur proġetti kapitali u komunitajiet isbaħ u aktar b'saħħithom kif ukoll donazzjonijiet li nġabru mill-Kunsill Lokali stess. Dan il-van u t-tieni wieħed għall-lokalità tal-Birgu u jista' jġorr sa 6 passiġġieri u 6 taroti f'daqqa. L-għanowlieni u biex tiżdied l-inklużjoni u l-aċċessibilità għal persuni anzjani u persuni vulnerabbli f'dan il-lokal. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall qal kif fl-aħħar snin il-Kunsill Lokali tal-Birgu ma ħasibx biss biex itejjeb l-infrastruttura tal-lokalità iżda ra wkoll li jtejjeb is-servizzi li jagħti liċ-ċittadini tiegħu b'dan l-investiment ikun xhieda ta' dan. Naħseb issa llum il-Kunsill Lokali tal-Birgu reġa' tapprova li l-anzjanitat fil-lokalità tiegħu tagħhom priorità. U dan li konna qed infittxu. Kellna leġislatura ta' 5 snin u f'reġistratura ta' 5 snin għas-settur tal-anzjanità. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafaċivelli li qalet kif dan l-investiment u parti minn investiment akbar li qed isir mill-Kunsilli biex jinxtraw vetturi bħal dawn għal dawk l-aktar fil-bżonn. Kunsilli lokali li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed ikunu konxi ta' kemm għandna ninkludu u ngħinu lill-anzjani fil-komunitajiet tagħna. Għaldaqstant il-Gvern jibqa' kommess li jagħti l-għodot u jgħin b'mod finanzjarju lill-Kunsilli lokali sabiex ikun verament ta' spalla u l-ewwel għajnuna għar-residenti kollha mod speċjali għall-anzjani tagħna.